Daħlu fil-qofol tagħhom it-tħejjiet għall-ispettaklu pirotekniku La Notte di San Lorenzo fil-Birgu, serata tal-lob tan-nar sinkronizzat mużika Maltija u moderna. Din is-serata piroteknika li qed tiġi organizzata mill-Laqda Piroteknika 10 ta' Awwissu tal-Birgu ser tkun waħda varjata anke bosta murtali tradizzjonali Maltin, inkluż dawk tal-kulur. Il-qofol tas-serata jintlaħaq waqt il-wirja finali From Broadway to the Grand Harbour, fejn ser jittella spettaklu ta' nar sinkronizzat ma' siltiet ta' musicals popolari. Minkejja l-ispettaklu ta' nar jista' jintlaħaq minn kwalunkwe naħa tal-Port il-Kbir. Din il-festa grandjuża ta' nar tista' titgawda l-aktar mill-Birgu minn fejn il-klab tar-regatta, fejn hemmhekk jidħol fl-atmosfera permezz ta' mużika li ser tkun qed tindaq waqt lejla sajfija bil-kwikeb fis-sema mżejna bl-ispettaklu tal-logħob tan-nar. Fl-aħħar tħejjiet, One News tkellem ma' Lawrence Montezin li huwa l-assistent segretarju tal-Laqda Piroteknika 10 ta' Awwissu, fejn tagħna aktar dettalji dwar dan l-ispettaklu ta' nar sinkronizzat. Biex intallu l-ispettaklu aħna konna numru ta' braken fil-fatt tletti braken kbar bħalna ma' dawk ta' warajja u anke wkoll xi puntuni żgħar li huma dawn hawnhekk li għadhom qed jintramaw. Biex intallu l-ispettaklu nġibu l-braken viċin l-art fejn aħna narmawhom bil-mod u mbagħad joħorġu fil-post fejn dawn jinħarqu propjament fid-9 fl-10 ta' Awwissu. Il-Maltemp ħakem li l-Gżejjer Maltin fl-aħħar jiem wassal sabiex il-Kumitat tal-Festi Esterni ta' San Lawrenz tal-Birgu iddeċieda li jħalli d-drab tal-bandalori u l-pavaljuni ġol Kexxun. Issa li reġa' tfaċċa il-Bnazzi l-istess kumitat appella għall-għajnuna sabiex dan jintrama fil-ħin. Li ma sejħa ntlaqat mal-ewwel bil-komunità tal-Birgu inaqdet għal dal-boħra u wieġbet għas-sejħa li saret. One News tkellem aktar dwar dan ma' Kristjan Raġġo. F'kemm li ngħidlek ġifieri ħarġu ħafna volontiera, il-volontira tas-soltu, n-nisa, tfal, żgħażagħ, nista kollha ġifieri ħarġu jarmaw. Bdejna kif qedlek bit-triq tal-Purċissjoni minn fejn tgħaddi l-istatwa ta' San Lawrenz u matwara komplejna ovvjament narmaw il-pavaljuni u bandalori ta' toroq sekondarji fejn ma tgħaddix il-Purċissjoni imma ovvjament narmawhom ukoll.